Għall-40 jum tar-Randan fl-ittra pastorali tagħhom l-isfijiet ta' Malta u Għawdex qed jipproponu biex bħala pajjiż u bħala nsara nirriflettu fuq il-5 doni mingħand il-mulej illi l-poeta nazzjonali Duncan Bsajla ifakkarna fihom fl-innu Malti, id-den, il-ħniena, is-saħħa, l-għaqda u islim. L-isfijiet spjegaw fl-ittra pastorali kif dawn il-5 barkiet jistgħu jkunu parti mill-ħajja tagħna ta' kuljum billi qabel xejn nagħtu priorità lil proxmu. Matul dan ir-Randan għandna nifqu ftit mill-aġla ta' kuljum u nisimgħu, inkellmu u nakkumpanjaw lil xi ħadd li qed ibati, xi ħaġa li tista' tassew tkun l-ikbar għotja ta' karità. Il-5 barkiet imsemmija minn Dunkarm komplow jgħidu l-isqfijiet jistgħu jintużaw min-nazzjon sabiex jintlaħaq il-ġid komuni ta' kulħadd. Fosthom isemmu kif il-pajjiż bħalissa qed jipprepara għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u l-Parlament Ewropew, inħeġġu lil kull min hu involut fil-ħajja pubblika u politika sabiex ma jibżax jażel it-triq kuraġġuża ta' smihum li u dialogu rispettuż. Fakru wkoll li aħna msejħin inkunu bennejja tal-paċi. Il-paċi jew il-vjolenza ta' bejnietna jiddependu fuq id-deċiżjonijiet kbar u żgħar li nieħdu ta' kuljum fejn il-paċi ifrott ta' deċiżjonijiet tajba u responsabbli. Komplow iżidu kif meta ninjoraw il-verità u l-ġustizzja iridu li dejjem ikollna raġun u meta s-suċċess u l-flus isiru l-idoli tagħna nkunu qed niżraw iż-żerrija tal-vjolenza, iżda meta nersqu lejn Kristu msallab u rixoxt u nidħlu fl-iskola tal-imħabba tal-mulej inkunu qed ninfetħu għad-don tal-paċi tiegħu biex flimkien miegħu insiru bennejja tal-paċi.